Il-ħadd it-tajjeb, ħabib tiegħi li segwuna fuq YouTube channel. Dan huwa t-tieni programm li qed nintervjeni fih jiena u qatt ma bsart li fit-tieni logħba tal-kampjonat ir-Roma wara l-logħba home mas-Salernitana u l-logħba away mal-Verona kull ma kont ħanitkellem fuq huwa li ġast ir-Roma s'issa f'dan il-kampjonat sempliċement ħadu punt minn 6 available. Nemmen li kien ħaqna ferm aħjar. Nistennew nwarbu l-aspettattivi, imma kellek tara it-tim li kien hemm is-sena l-oħra fejn wasal fl-Europa League kif ukoll fil-kampjonat u l-innesti ta' plejers ġodda bħala War, Sanchez, Paredes. Jiena kont tal-opinjoni li it-tim ħajkun kapaċi biex minimu minn daw il-ġiex logħbiet imqar biex ma neżaġerawx jiġbor 4 punti. Kif daw l-avvenimenti? Mela mal-ewwel logħba mas-Salernitana kif diġà tkellimt fuq magħkom u fuq il-logħba rajna li t-tim kien qiegħed hemm lab tajjeb u bisfortuna ma ġibniex il-3 punti. Imma il-futbol jott dak li jidħol ġewwa u mhux dak it-tentattivi jew kemm tilab tajjeb jew il-lasti. Naddu għall-logħba tal-bieraħ. Onestament, xtaqt li dal-video għamiltu wara l-logħba ma flaħtx. Ma flaħtx imma minħabba raġuni li kont ftit għandni kommozzi meta nitkellem speċjalment fuq futbol hekk nieħu pjaċir li nerġa' nevalwa u nara l-logħba bil-kwiet. X'ġara? Ġara li minkejja li Roma kien hemm anke xi tibdil fil-formazzjoni, aħna it-tim Romanisk beda fuq l-attakk. Biss kif diġà qedtilkom qabel. Fil-futbol li jidħol jott, mhux li attakka, mhux li illasti, kif ħriġna ħajjeb ħafna, imma sfortunatament il-ballun ma rridx kontrattakk miċidjali għax tista' tgħid u ta' min ifaħħar ukoll il-plejer Duda tal-Verona li dawn bis-saħħa tagħhom ta' dal-plejer parru fil-vantaġġ. Meritat jew le. Kellna ħafna iktar mill-logħba, imma ir-riżultat dak li dak. U bħalissa ħaġa li qed tinkwitani ħafna fuq il-kamp tar-Romija il-performance ta' Rui Patricio. Kull min ra l-logħba l-bieraħ u kull min jifhem fil-logħba qed jara li sfortunatament dal-goalkeeper jinsab deklin. Beda d-deklin tiegħu fl-aħħar tal-istaġun li għadda u reġa' beda din is-sena. Kull min ra l-ewwel gowl tal-Verona ta' min jgħid li dan il-gowl sewwa seta' ġie evitat minħabba l-fatt li Rui Patricio il-mod kif ippanċa u koll il-Lorente ma kienx taqsek tajjeb fid-difiża ma smarka ruħu perfettament Duda, naraw li ir-Roma għalaw gow. U hemm bżonn naħseb li ir-Roma aktar milli jkompli jiffukaw fuq nofs il-ground u fuq l-attakk hemm bżonn jiffukaw ukoll biex inġibu gowler aħjar minn li għandna. Għalkemm hemm il-problemi finanzjali naħseb li gowler bi ftit flusu tajjeb ikun hemm. Riservi għandna ma fl-opinjoni tiegħi mhux ta' livell, speċjalment jekk irid nikkompetu fuq il-franti kollha tal-impenji li għandna Roma dis-sena. Erġajna, komplejna, ħriġna, rajna determinazzjoni ta' Pellegrini timbotta lil sħabu biss din sfat fix-xejn għax erġajna qabel eżatt f'ħin kruċjali ieħor tal-logħba kien diġà għadda l-ħin regolamentari
tal-partita biex li jindika it-tmiem tal-ewwel taqsima, rajna li Roma sofrew gowl eżatt kif kien l-ewwel wieħed. Kontropiede veloċi mill-Verona u dawn saħansitra fejn ir-Roma kienu qed jilagħbu tajjeb ħafna, dawn għarfu jisfruttaw l-okkażjoni li ġietom u sal-mistrieħ il-Verona daħlu minn fuq bitnej bxejn. Mela tiġa ġiet it-tela. Fit-tieni taqsima rajna li l-Mourinho għamel 3 sostituzzjonijiet li fl-opinjoni tiegħi ħallew il-frott. Għalkemm mhux il-frott kollu meħtieġ biss. Dan huwa l-vantaġġ li meta inti jkollok bankina mhux tal-li tkun twila ma tkun bankina tajba u ta' kwalità, b'ċerti innesti naraw li daħal awar li mbagħad dan spiċċa għamel il-riżultat b'gowl sabiħ b'daqqa ta' rasu l-ewwel gowl tiegħu fil-Kampjonat Taljan għal 2-1 u ta' min jirrimarka wkoll li l-bieraħ Belotti kellu prestazzjoni tajba ħafna fil-fatt il-gowl ta' war ġie fuq azzjoni insistita ta' Belotti. Naraw ukoll ġoli ieħor għar-Roma u li nemmen li jiena dal-plejer għandu aktar milli ikun utilizzat bħala riserva, iktar nemmen li għandu jkun mal-ewwel skwadra. El Shaarawy li m'għandu bżonn żgur l-ebda introduzzjoni, daħlu kol fit-tieni taqsima u ta' l-impenn tiegħu tajjeb ħafna bħas-soltu, kif ukoll daħal Spinazzola li l-esperjenza li għandu swit ħafna t-tim. Ir-Roma ukoll fl-istess partita il-qatna l-lasta darbtejn, imma l-affarijiet sfortunatament bħala riżultat ma nbidlux, spiċċajna bil-riżultat ta' 2-1 favur il-Verona, riżultat ġust jew le, fl-opinjoni tiegħi, għalkemm ma nħobbx ninsemma kemm jien nissapporta ma' Roma ċin kun bajst u ma nixtieqx nieħu il-fama li jiena jinħobb nitkellem l-affarijiet kif huma, fil-fatt għalhekk ħallejt 24 sieħa jgħaddu mill-logħba biex għamil dal-video fuq il-kummenti tiegħi. Kien naħseb il-Roma kieku ġabu dro kien ikun ferm iktar militat milli ħarġu bidejhom vojta. Indimin tal-ukoll madwar Ruma qed tinxteret lajta li jaf Lukaku jingħaqad mar-Roma, naħseb li jkun innesteb ħafna u li jaf jgħin, biss ir-Roma hemm bżonn li issa nibdew ġejja logħba importanti mal-Milan u hemm bżonn li niġbru xi ħaġa tal-punti għax daw il-punti ħajkunu vitali speċjalment lejn l-aħħar tal-kampjonat meta kulħadd jibda jagħmel is-somom qed naraw timijiet oħrajn diġà qishom qed jaħarbu għax qed iġibu riżultati tajbin u hemm bżonn issa li Roma fl-aħħar anke forsi l-fortuna titbis minnha ftit ukoll għax kifet kemm mas-Salernitana li naħseb li l-erbaħna ma konna ħanisirqu xejn u l-bieraħ li kieku ġibna Roma konna ħanisirqu xejn dak kienu jfissru 3 punti oħra ma li għandna. Naħseb li hemm bżonn li l-għaddejja bendata kif jgħidu l-Taljan il-fortuna tibda titħinna wkoll. Bħala kwalità tal-logħb, is-soltu Mourinho huwa famuż li jiddefendi mbagħad nittakkaw. X'ġara? Ġara li issa s-sistema u x-xejra qed tinqaleb u qed nispiċċaw nagħmlu l-logħba aħna u nsofru l-kontrattakk. X'inhu jiġri? Il-difiża qed majna, forsi l-kewkeeper ukoll. Naħseb li is-sistema li kien dejjem adatta Mourinho dak li l-waiting game u li flok joħroġ huwa r-riżultat jistenna l-oħrajn jagħmlu l-logħba, naħseb hemm bżonn li nerġgħu nirritornaw għalih għax finalment inti mhux kemm tilab sabiħ jgħod imma x'jidħol ġewwa. U tiġi rajna f'dal ġiex logħbiet li r-Roma sfortunatament għalkemm kienet magħrufa bħala skwadra li għandha difiża soda ħafna u kulħadd jaf li il-fortuna ta' Mourinho saret fuq il-qawwa tad-difiżi, rajna li d-difiża f'dawn l-aħħar żewġ logħbiet soffrew 4 attakki u qalaw 4 goals. All right. Wieħed ta' min jinnota wkoll il-goals ta' Kandreva u ta' Duda l-bira ġifieri kienu goals sbieħ, ġifieri biss naħseb li ftit iktar attenzjoni
naħseb kien ikon iktar punti biss. Il-kampjonat għadu fil-bidu tlifna tiġa punti fl-opinjoni tiegħi li stajna kellna ferm iktar mill-sempliċi punt li għandna u nħarsu bejn blenti ottimistika għal l-istaġun li ġej. Nispera li għall-logħba li ġej mal-Milan imqar nieħdu xi ħaġa li ħanki din tkun boost tal-moral ħalli bekk kif ikun ħajqa fil-kampjonat inkunu qegħdin f'pożizzjoni tajba mhux fiż-żona li żgur ma tixtaqinniex jew li tagħmilna ġieħ. Insellmilkom u jekk Alla jrid narawkom bil-kummenti ta' Roma Milan il-ġimgħa d-dieħla. Fil-tempi tal-futbol, nirġa wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabilliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux bid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Lejla tajba ħbib tiegħi u t-tieni logħba tal-kampjonat ġol Allianz Stadium Juventus 1, Bologna 1. Pass lura żgur minn kull aspett wara l-prestazzjoni konvinċenti tal-ewwel logħba kontra l-Udinese l-ġimgħa l-oħra. Logħba illi kif kien l-ajru Maltem xita ma waqfitx kontinwament, Maltem kellna fil-ground. Rajna prattikament il-fantasmi tal-istaġun ieħor, jiġifieri tirrenja il-kaos u l-konfużjoni speċjalment fl-ewwel taqsima. L-ewwel taqsima li Juventus batew ħafna mill-manuvra li kienu ħafna bil-mod, mill-logħba bil-mod, vertikalizzazzjoni orribli, lajna go, u mbagħad ma tantx irrealiġ, mhux ma tantx, ma minniex litteralment azzjoni biex nippruvaw jgħidu ħanġibu tro, spiritu zero, ovvjament affarijiet li ma tantx jagħmluk kuntent. Kull meta il-Bologna attakkawna saħansitra anke meta ġibna draw. Batejna u anke sugrajna il-nazzarda ngħid. Jiġifieri mirra kbir l-ewwel logħba kif qed fil-vidjo tal-ewwel logħba aħjar saqajna mal-art. U dal-ħafna storbju li kellna matul il-ġimgħa għax fl-istaff tekniku tal-Allegri daħal Manjanelli, l-ex captain tas Sassuolo, u f'daqqa waħda jsu sar xi miraklu, aħjar ikkalma naqra wkoll għax l-affarijiet lejla ma tantx deru sew. Difiża titbandal, ġifieri l-ewwel gow tal-Bologna, mhux l-ewwel u l-uniku gow tal-Bologna,
Ġiri ġie minn żball ta' Bremen u mbagħad kompla x-xaqa Aleksandro, jien Aleksandro neqpa' ngħid dejjem l-opinjoni tiegħi dak qatt m'għandu jkun f'din l-iskwadra imma minħabba dik il-bravura li saret fil-kuntratt tiegħu il-kuntratt li terminalu f'Ġunju li għadda ġie mġeddet awtomatikament u nittama li da jkun l-aħħar staġun tiegħu. Ġifieri beda tajjeb fit-8 snin jew 9 kemm ilu mal-Juve imma l-aħħar żminijiet ftit li xejn kienu feliċi kif kienu tat-tim wara kollox. Il-gowl tal-Bologna ġie skurjat minn Ferguson fl-ewwel taqsima u lejn tmiem l-ewwel taqsima l-Juventus pruvaw jagħmlu xi ħaġa. Fit-tieni taqsima ħarġu aħjar Juventus u kellhom gowl imħassar. Gowl ta' Vlahovic li kien l-uniku ħaġa pożittiva naħseb fil-logħba imħassar minħabba offside ta' Rabiot. Hekk tgħid il-liġi u l-gowl ġustament ġie mħassar, issa nittama li dan l-istess kejl nara f'logħbiet oħra. Ħatgħidu li ħatitkellem fuq Juventus u x'ħatgħidilna fuq l-azzjoni li l-Junior seta' ikkommetta penalti li ma ngħatax mill-VAR li sewa tkeċċija ta' komponent tekniku mill-istaff tal-Bologna kif ukoll il-karta safra lill-coach Motta. Kienet deċiżjoni li ngħid għalija jiena ħażlitni għax sibtu ħajsafru. Ħanejda straight and plain naħseb ħabna l-bambin fiha din. Dan ifisser li minn l-aħħar darba li rbaħna l-ewwel żewġ logħbiet tal-lig kien fl-aħħar lig li rbaħna tal-2019-2020 taħt Sarri. Sfortunatament. Jiġifieri llum diġà għajna l-ewwel żewġ punti tal-lig, okej. Ngħidu li mhux ħajkunu iż-żewġ punti ħajkun hemm timijiet oħra ħajtilfu, imma diġà bdejna u kull punt jiswa għalik jekk ħaniġġieldu għalik jew inkella ħaniġġieldu għat-tielet u raba' post li fl-opinjoni tiegħi dak u lan imma bħala Juventin dejjem inħares punt il qudiem ħalli jekk lan aħħari ma nilħqux neħqu tat-tielet jew raba' post. U dal-video ħanaqu bil-paġelle Perin intieħ 16 kull meta kien mitlub dejjem qiegħda dmiru l-istess tal Danilo, però meta ġie attakkat fuq wara ukoll Bezzani fuq Bremeret diġà u l-vot tiegħu ħajkun 5, Aleksandro mhux bil-bost aħjar għax bej 5 u 5.5 għandih. Id-diżappuntani għallu 5.5 qisu sar timidu ġo l-Allianz, ma nafx jekk hux id-debut għamel bieħ, ma nafx Locatelli fantasma u Juventus fuq hekk nieħu pjaċir jekk jaħsbuha darba jew darbtejn qabel ix-xupli ieħor minn Sassuolo, qed nirreferjaw għal Berardi ukoll, jiġifieri Fagioli wara li tilef ċans tad-deb għalhom il-ground għax da prattikament ma għamel xejn biex daħħal lil Pogba u Fagioli li tieħ 5 daħal lil Pogba tieħ 6 li beda l-azzjoni tal-manuvra tal-ballun il-link biex fejn tal-cross lil Vlahovic li huwa l-plej li ġab il-gow ta' draw. Fagioli li skużawni Locatelli li ġie sostitwit minn McKennie illi fil-ftit ħin li dan fil-ground oġobni ma kien ftit wis il-ħin biex intieħ. Vot Rabiot ieħor illi ma tantx laqatni llum beda b'dik il-karta safra s-sarħilu nserta kien il-plejer Bezzul li l-offside ma mhux fuq hekk biss 5.5 l-iktar. Cambiaso rajtu mhux ġiex passim allura ma 3 mill-ewwel logħba 5 oħra, Vlahovic li salvanna wiċċna 7, Chiesa so and so 5.5 u l-Milik rajtu tikkazera aħjar fuq sintieħ 6. Finalment Allegri rajtu jagħmel wieħed mill-ar half times f'dat-tieni mandat tiegħu. 5.5
Fuq il-Juventus dak li kelli xi ngħid, tgħidu li x'se tgħid mal-iktar. Jiena għandi ħafna qalbi it-tim nazzjonali Malti u nagħlaq dal-ġixkelmiet proset Teddy Toma, żammet il-bandiera Maltija fil-għol illum bi-żewġ gols skurjajt fil-lig Franċiż u jalla tibqa' sejjer hekk. Dejjem nissapportjaw it-talent Malti għax hekk għandu jkun u ntemm il-video għaw. Forza Juve, logħba li jmiss il-ħadd fit-8:30, jew disena skwart ta' filgħaxija kontra Empoli. Sa ma nerġgħu niltaqgħu il-komplement tal-lejla tajba u saħħiet bjeb. Segwaċi tal-Kamra Sportiva, segwaċi u supporters tal-Liverpool Football Club, dan it-tielet programm ta' Mixzone, is-season l-għadda ma kontx burdata tajba daqs illum, illum l-għada tal-logħba fejn kien hemm il-Newcastle versus Liverpool, sena l-oħra bħal da żmien ma konniex bdew il-punti li għandna llum u llum season wara għandna 5 punti differenza aktar, jiġifieri xi ħaġa tajba mill-istaġun l-għadda. Konfronti aktar ibsin, kellna Chelsea fil-bidu, il-Bournemouth second game week, u third game week away ma' Newcastle fejn kulħadd beda jgħid li Newcastle għandhom ċans jerbħulna u kienu l-favoriti huma. Il-Liverpool b'10 min-nies bi plejer inqas. Referi mill-bidu kontrina u ħanajta xiex, għax jiena bħalma t-ġimgħa l-oħra fejn hemm deċiżjonijiet ksina wkoll f'partiti oħra, pereżempju meta labu il-Manchester United kontra il-Tottenham. 10 players kontra 12 il-player, mhux 13 il-player, u ħanajdlkom aktar xiex. Nerbħu l-logħba bl-iskor ta' 2-1, waħda mill-iktar logħbiet diffiċli li seta' jkollna dan l-istaġun. Newcastle aktar b'saħħithom mill-istaġun l-għadda. Kienu b'saħħithom aktar minna l-istaġun l-għadda wkoll. L-unika tim li rebaħilhom dan l-istaġun ovvjament għandna fil-bidu huma s-City, b'skor ta' 1-0 u kellhom 11 il-plejer. Aħna b'10 players nerbħulhom l-iskor ta' 2-1. Bil-captain imkeċċi li għalija ma kienx karta ħamra ġusta, hekk kien hemm id-dangerous play jew x'bdew jgħidu ħafna esperti fuq is-social media, u qed nirriferi esperti social media supporters tal-United. Id-dangerous play biex tagħta l-kamra ħamra straight fil-kaxxa żgħira mhux fil-kaxxa kbira. U din qiegħda fir-regoli. M'għandix mejjex ikun ix-xerja ħielkom, forsi jista' jxerja l-editur Antonello Bela aktar tard. Jitkeċċa l-captain u ħafna mill-avversarji tagħna mhux ħoqgħod insemmi timijiet jifirħu għax il-captain tagħna tkeċċa jitfgħu fuq Facebook u jitqu bina spiċċajna b'10 players. Jitkeċċa l-captain għax l-FA Ingliża u rrid għal darb'oħra wara l-ġimgħa l-oħra tobodna u tobod il-Klopp, daw l-attakki kontra ma' Klopp u tgħidu li x'qed nissaġara imma tkeċċa McAllister. We overturned the red card u ġimgħa wara meta Van Dijk jieħu l-ballun, kont nagħti karta safra, imma l-ballun ħa u forsi nistaqqa play. Straight red card. Naħseb
kull min jifhem fil-futbol jgħid li ma kienx karta ħamra. Insomma, s-supporters avversari bdew jitnejku bina, x'kaċċa l-captain, arantom, captain keċċieħ, il-manager l-għandkom. U prova jbijaw u ma nexxilux jbijaw għax ħadd ma jridu. Titolbu 30 miljun ta' dak. U issa sammejtuh għax għandkom bżonnu. Ettu u Leslie rappantim tal-qalbu għal Harry Maguire wara li xbajtu taqlawlu it-tamal u ħafna affarijiet oħra. Loba li Liverpool baxar players kienu tajjeb ħafna. Wara li tkeċċa Van Dijk, il-Liverpool kienu attenti ħafna, speċjalment meta l-avversarju Newcastle li huwa tim ħafna tajjeb u loba tajba wkoll, ġifieri mhux ħammaqdar li Newcastle ġifieri kieku rebħu ma kienu ħejsiru u xejn. Propjament il-Liverpool baqgħu jemnu sal-aħħar u rebħu l-logħba. Ġifieri l-bieraħ Newcastle għalkemm kienu baxar aw kienu bi plejer iktar labu logħba tajba. U aħna l-Liverpool istaġun l-għadda meta labu Newcastle baxar players għalkemm irbaħnilhom l-iskor ta' 2-2, xorta waħda kienu tawna logħba. Ġifieri Newcastle huwa tim li laqgħet Eddie Howe rama tim ta' vera ħafna, però Eddie Howe fil-11 il-konfront minn dik il-manager Mark Bermit għadu qatt ma rebaħ logħba lil Jurgen Klopp. Jekk minn is-sejrs bal minn 11 il-logħba kollha kienu 11 rebħiet għal 11 rebħa għal Jurgen Klopp. Forsi kien hemm xi draw fil-bidu tiegħu minn Newcastle minn ċert, imma l-riżultati li għandi u ħan iċċekkja biex nikkonferma Eddie Howe sewwa ma rebaħx logħba kontra Jurgen Klopp minn mindu kien mal-Bermit. Fil-fatt mindu naqqat ma' Newcastle il-Liverpool rebħu l-Eddie Howe 1, 2, 3, 4, 5 times. U dawn qed ngħidu Newcastle li huwa tim tajjeb. Il-bieraħ kellhom okkażjonijiet tajbin, speċjalment meta Almiron laqat il-lesta. Il-logħba torik mill-bidu meta Trent Alexander-Arnold ġie ppuxxjat u waqqa mill-art waqgħu mal-art Anthony Gordon għax qabad il-ballun u ramih karta safra u minn hemm jibda jurik x'inhu ġej fil-logħba, ġifieri huma l-bieraħ nibqa' ngħid li r-referees iridu jaqbdu mal-Liverpool. U minnu neutrali naħseb jaħsibha bħali. Ma kienx ta' karta safra qasar Trent Alexander-Arnold. Ara wara, meta mbagħad Trent Alexander-Arnold puxxa Anthony Gordon, l-iktar plejer antipatku fid-dinja, wieħed mit-top 3 insomma, għalkemm huwa plejer tajjeb. Hemmhekk iwa Trent Alexander-Arnold kellu jaqla karta safra. Mbagħad il-bravi għax għala karta safra l-ewwel darba, iwa tiħħamra jekk nista' nispiċċaw. Trent Alexander-Arnold il-bieraħ ħal faxxa wara Virgil van Dijk, il-faxxa tal-captain li libes bigburija u baqa' jiġġieled għat-tim sal-aħħar minuta tal-logħba. Nixtieq ngħid li Liverpool f'dan l-istaġun jekk Minister żball diġà kważi labu 90 minuta b'10 players qed nikkludi wkoll il-logħba ta' qabel li meta il-Liverpool tal-istaġun għalkemm għadna fit-tliet logħbiet labu b'10 players, il-Liverpool meta labu b'10 players u tfisser xi ħaġa kbira jaqbdu ma jaqilgħux gol wieħed, jiġifieri din l-iskwadra tal-Liverpool għandha l-potenzjal jekk il-Liverpool jilagħbu jerbħu kull logħba il-Liverpool dan l-istaġun jekk jinqala miraklu l-inxċiqni jinqala miraklu isaħħu l-iskwadra b'żewġ plejers aktar. Rajna l-Konate diġà qed inġert, Curtis Jones diġà qed inġert. Għandna l-Virgil van Dijk il-logħba li jmiss ħajitlefha. Le mhux tlieta ħajitlef. Waħda ġiet konfermata llum. Għandna l-Salah fi frar aw f'Jannar ħajkun jgħid l-African Cup. L-Hilal qed joffru għalih għalkemm għal Jurgen Klopp li l-bieraħ u konfermt li Salah mhux ħajitlaq u hekk tiġi offerta ħajjgħidu le, wieħed irid joqgħod attent xorta waħda minn dal-fenomenu ġdid fil-futbol li għalija qed ifottih il-Hilal reġa' llum smajt li ħippruvaw joffru 150 miljun. Hemm bżonn ta' backup fit-tim, il-bieraħ ħadd pjaċir naraw ukoll il-Kwansaħ
huwa plejer li għandu potenzjal u ħadd pjaċir ħafna aktar u aktar meta kien hemm id-double substitution daħlu konsaħ Darwin Nunes. Darwin Nunes huwa demonju, Darwin Nunes huwa plejer kbir, Darwin Nunes Jurgen Klopp nispera li ma jteħx bissi għax Darwin Nunes huwa wieħed minn dawk il-plejers tal-futur tal-Liverpool. U dawk is-supporters ta' minn kull tim li jiġu jgħidulna li ħlisnija binna qalbieraħ araw il-logħba kollha baxarti plejers aħna labna tajjeb daqs Newcastle. Il-Newcastle kellhom iċ-ċansis u labu tajjeb, il-Liverpool kellhom iċ-ċansis ukoll, labu tajjeb ukoll, baxarti plejers ġu atmosfera vera tqila u Darwin Nunes li ħafna mhux supporters avversarji biss imma anke supporters tal-Liverpool imaqdruh. Darwin Nunes huwa plejer li rridu nieħdu ħsieb u jiġi involut aktar għax kif rġattilkom huwa il-futur tal-Liverpool. Għalija bla dubju ta' xejn huwa man of the match li tkellem dwar Alisson Becker. Alisson Becker għamel sejf importanti li kieku ma għax dak il-ballun tal-Miron konna jikin jinbiddel ir-riżultat u kienet tkun logħba ferm differenti. Però Liverpool qatt ma qataw qalbhom u ġabu 3 punti importanti ġo St. James Park away ma' Newcastle. Nixtieq ngħid ukoll rimarka dwar players ta' Newcastle labu tajjeb ħafna speċjalment għandhom players affaxxinanti fuq ir-right wing għandhom l-Almiron li kien ġie fi żmien Rafa Benitez, għandhom lil Botman difensur li waqqaf kemm il-darba Salah biex ma ngħidilkomx laqqas ħalleh jiċċaqlaq il-Salah, però Darwin Nunes kien substitution importanti u biddel il-logħba. Segwaċi ta' Kamra Sportiva ħani qafaw għax ftit minuti kelli suppost nitkellem. Nixtieq ngħidilkom grazzi tal-li segwejtuna illum. Grazzi wkoll lil Karl u l-ċomba tal-parti tagħhom waqt li kienu jitkellmu. Nisperaw li gawdejtuna llum. Jiena għad-darba li missi ħanġiġkom ukoll tiġu segwuna aktar tard il-ġimgħa. Ħajkun hemm ukoll programmi oħra fuq il-Kamra Sportiva. Jiena min-naħa tiegħi għallum li qafaw ngħidulkom grazzi tal-li segwejtuna. You'll never walk alone supporters tal-Liverpool emnu naqa forsi fl-aħħar ukoll jirnexxinna nkabru l-iskwadra b'żewġ players importanti. Jiena warajn aktar tard ukoll illum infakkarkom li ħajkun hemm Antonello Bella l-editur fejn ħajkun qed jgħaddi 6 minuti magħkom fejn jitkellem dwar il-logħba Cagliari versus Inter, ma nafux għadna x'inhu r-riżultat għax din logħba tintlab aktar tard illum. Nixtieq nirringrazzja wkoll l-sponsors tagħna l-El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barberu. Grazzi ħafna u s-sena tat-tajba. You never walk alone.